George Zara twilet fil-jiem tal-karnival ta' 88 sena ilu. Minn dakinhar l-imħabba lejn il-karnival baqgħet b'saħħitha tant li llum il-ġurnata wara snin ta' ħidma u dedikazzjoni, kollezzjoni tal-karnival li bena matul ħajtu ngħatat b'donazzjoni lil Heritage Malta biex titgawda mill-pubbliku. Il-wirja bl-isem Viva Viva l-Karnival The George Zara Donation qed issir fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu tikkonsisti fi programmi uffiċjali tal-karnival li jmorru lura sal-1930. Modelli ta' karrijiet tal-karnival, partituri kif ukoll trofej u ċertifikati ta' parteċipazzjoni fost oġġetti oħra. Bid-bissima fuq fommu, George Zara spjega kif għalih din il-wirja tfisser ħafna. Speċjalment issa li qed jikber fl-età, jinsab moħħu mistrieħ li dak li kollezzjona tul ħajtu se jkun qed jitgawda għas-snin li ġejjin. Jiena kontent ħafna li dejna issa hija miġbura hawnhekk għaliex jiena pitada nagħlaq 88 mela żmien tiegħi daqt jalaq liċ-Ċels hawnhekk. Però din hija ftit wisq biex aħna nagħmlu mużew professjonali. Jien qed nappella lil Maltin u l-Awċin kollha biex jersqu lejna u dak li għandhom ituwonna ħalli aħna fl-iqsar żmien possibbli nagħmlu mużew li jixraq lill-Karnival ta' Malta. Zara jgħix għall-Karnival. Ħasem f'aktar minn 70 edizzjoni u serva fil-Kumitat Organizzattiv Nazzjonali għal aktar minn 50 sena. Għadu sal-lum jifforma parti mill-Federazzjoni tal-Bliet Ewropej tal-Karnival. Minn dejjem kien iġemma oġġetti marbuta mal-Karnival li wħud minnhom jiġdu s-suċċessi tiegħu fis-snin 50 u 60. George jistqar li għalih il-Karnival ifisser kollox. Meta mistoqsi dwar il-Karnival ta' daru u dak tal-lum għal kif jgħid li hemm baħar jaqsam. Dak iż-żmien kellu t-tajjeb tiegħu illi llum qed nitilfuh u noqogħdu attenti, dak iż-żmien kien hemm l-allegrija, is-satira illi llum tlifnihom. Jiena ma ngħidx tlifnihom u ninsewhom, jiena ngħid li rridu naraw x'sa nagħmlu biex nerġgħu nġibuhom. Il-Karnival ta' llum huwa the biggest show on earth għaliex meta inti tara il-karrijiet tal-lum u jiena ngħid il-karrijiet tal-lum sbieħ minn ġewwa aktar milli huma minn barra, minn ġewwa l-mekkaniżmu mix-xejn li jagħmlu dawn l-artisti li ma tagħmluhom kien huwa xi ħaġa tal-għaġeb. Meta tarahom minn barra tajt laqqas jista' jkun li dawn in-nies li ma tagħmluhom kien għamlu dawk il-meravilji. Dawk huma affarijiet sbieħ. Biss irridu noqogħdu attenti illi nerġgħu niġru wara dawk l-affarijiet li ħarbulna ħalli ikollna wieħed mill-aħjar karnivali li hawn fl-Ewropa. Il-wirja se tibqa' miftuħa sad-9 ta' April. Id-dħul għall-wirja huwa parti integrali mill-esperjenza tal-Palazz tal-Inkwiżitur u m'hemm ebda ħlas addizzjonali involut.